Erġajna ġejna. Episode 1 technically da jiġi. Man, nisma, jena għandi il-flog differenti, għax dik il-kwiet, viri, jara. Għajt għandi d-ditta d-darba, għax liħor kien plain u swet. Daw minn huma daw. Ma nistawx. Ma nistawx, sanċemplu l-om bata. Batu l-om bieċa message. Naqalaw li. Bajtu Bacon, episode da jiġi l-1. Il-1 jiġi, għadna kif dejna. Episode pilota. Ma jitis pala official episode. Agreed. So, ma parta ħanibdew, men, għanna guest vera tajjeb. To kick it off, sponsors. ħanajdu waħda l-sponsors. Thank you l-għalet ħanibdew. L-Olympus, għantawn għal-microphones. The Great Roadcaster too. Xħossanna, ħoss tajjeb. L-Olympus Anything Music DMM, bil-fors, memx ċans. Jusk, tawna kollox l-amara, l-stands, dik il-funtana l-sabiħa, il-mejda, thank you very much, kukuminajro medina, għallex kollox fuq ħoġorna, ġifiri, 100%. Urjom, iffoka fuq l-araq ta' Mex. Tista tiffoka fuq l-araq ta' Zoom-in. Għax l-ignorant tabel telefonata mennu ħarex minn ġo l-AC u għamenant A2Z Electronics. Mela, thank you very much l-A2Z u koll, u xizjetem, Vibe. Lill-laħa darba ma semmejnjom, xeċtalla b'sobna. But we are using the space. L-prof dawna u għeket nifilnjaw il-settu kollu xarmat fil-Vibe FM New Premises. L-agenda. Tal-lum. Għanna guest, l-lum, għanna guest. Insomma, actually, għodun zommu segreta xħarġ fuq Facebook dal fejt, barġanna ħajkum maħna dal-waqt. Yes, so. Sakem met jiġi. Sakem naħax, s-soltu. Ġejna kmini li preparaw kollox. U by the way, da ġanna ħajamel għalleċ nofsija bissa. Kollox u jitla. Beda. Dasek. Għanna xaħġa li insertajna fuq Facebook, like Viva Regatta. Yes. Li apparti ma nistax nifhem kif saret ir-regatta jien f'dak il-Maltemp kulħadd fucking jereq, men, xillos di tamlu. Imma għala bibżobba, men. Imma ħafna, men. I mean, dan nies, men. Imma mbagħad kif telqu l-kameras minn fuq id-dajjes marru l-kameras fil-birgu. U hemm video li kienet jagħmel ir-rounds tiegħu fuq Facebook u social media xi ħaġek. U ċaħna ħan iblerjaw ħnaqa, ġastax ma nixtux inġibu ċuħinni u forsi jinnaf jihdu għal-jom. Imma pero this is free to see. Eżatt, this is public domain, ġiveri. Wadda bulna spoon. Xir-familja ta'kom borna Għablikom għana tingawdu. Għana Kem għaw minn għala zobbu. Bit-tifla fil-karabella, bħġek. Actually, għed fakkardu bċaħġa. Tako, bella, bħġek. Mux bizzejt il-familja bil-radika. Ġistatniħ. Mela tmur classic car fucking classic car raw show dal-affarijiet botur soċ li l-karozzi bil-ħabel classic car bħal dik meku la jgħabezu anyways. Actually jett semmejt it-tifla di ġit nistorja ġoboħi like darba minnom milux ta' s-sena l-oħra kien, naħseb s-sena l-oħra kien. Kelli festa u rritindu after party wara insomma. U narom ġejjin insomma, l-ewwel kien hemm id-diski qed nieħdu drink, relax hekk u nara marx ġej. U ġew qalu nitfu s-sound għax ġej il-marċ, għalejt nitfu s-sound għax ġej il-marċ insomma, jinsa dan it-tant qed nikkjuja l-affarijiet biex inkun naf li kollu sew qed nittestja ma tas-sound u hekk u ġejjin il-marċ. U la Fox il-familja ta' kulħadd jgħid ġab kollu kull birrada. Spiċċa insomma
U bdejt jien, insomma, are you ready? U tfajt id-diska. U tfajt ta' Martin Garrix, dik, you fucking animals. U ġewihet minn wara mill-li eka. Ġo id-nejja, sada, bil-headphones kod jien. Nekkajt il-headphones għattuġa. Għalli ħuna, paċenzja għalli, id-doqx diski bikli mħazin. Da bis-serja għajju. Allura, fox il-familja ta'kom, rajt, għetlu ġivieri di, tot di, tajba, clean, daw, I mean, jina naf, all right, I'm gonna just say this, jina naf il-backlash li kienem fuq dal-video, all right, kullħat jaqlalom il-dan jisim sikken, daw kienet jitċelebraw, come on guys, miri, ħat juhu għalika xedu lek fox il-familja ta'kom bis-serjetà, mela, muxek, mela, Di neħdu għalina fuqna, mbad darba minnom, per eżempju, kont festa. Ma nafx ta' fej, naf li kienet festa tal-Madonna, mux ma nafx fej propja, mux ħansemmi fej. U taf li titela fuq l-ispalla. U jibdaw iqablu. U da tela fuq l-ispalla kien jider imma zibel kien. Mandra, daħna, fucking tixlisa. U tela, u ħares li l-Madonna fetaħ idejh. Int Madonna! Ferm sabiħa, inti laxqa tal-Maltin, inti, nansajta, u faqa marċ nies bid-daħ, like, iġi, u bat liħdu għalina fuq xaħġa bħal di, like, redikoli, guys, like, grow up, mux short, I mean, daw kienu jtċelebraw, kellhom drink, U tara l-comments, rajt il-comments tal-bliħ, ġifiri, fox kull minn miet lek u għek, bat kullħat joħoda vera ħazin. Like, relax. U għahna, jifem, u anki, to be fair, anki l-ammont ta' nis li ħadu għalijom fuq il-program tagħna, għasu program, min-nies qed jgħidulu program, da mhux program, fuq l-ebda television. Poddata. U kulħadd jgħajjar naħa mal-ignoranti u vojta u etc. Imma mbagħad taħseb imorru l-marġ daw in-nies. U joqogħdu hekk u xaru każa. Wala żobna! Wala żobna minn kwa! Dik orajt, għax mal-music. Jew anki l-futbol, fox il-furjana, whatever, jgħidu whatever u whoever. When it's these events, it's fine. It's fine. Imma meta huwa setting ta' podcast, u setting ta' xogħol u ta' DJ. Smajta. What up diska. Imma mbagħad miftar, rajtu kemm kellna nies il-marċ, kemm kellna nies festa milna. Ġira. Tensidra ġara l-Messiku biex nelbu suġġett. Jien ma nafx kif in-nies imma jibbilaw daw l-affarijiet. Like kien hemm xi ħadd ta' risposta d-dinja. Inti xiex, inti blajta di jiġifieri. Tal-aljeni. Blajta daw ix-ismu ta' wadbuhom. Il-Parlament ta' x'għandu x'jaqsam. Il-Parlament ta' Messiku. Ħarġu ġiex bodies tal-aljeni. Spoon naf li ma preparajtekx. Għalli għadi. Imma ħanurek xi ħaġa lil-Mex. Itfa' Aliens, Mexico Aliens Cake fuq YouTube, I'm sure li tijilek. Mexico Aliens Cake? U għara di, da kien hemm actually cake baking artist jew xedulhom insomma daw li jagħmlu l-cake 2D ma eżatt. U għara x'għamel, iġri da, it's easily done spoon. U jgħadud, man, ma jistax ikun paw fucking inħalsuk ta' kull ġema. Ta' sobħa. Għax f'għajdit xaġajta. Tara, memx il-video. Vera ġabu ostja. Hemm actually il-video tiegħu jaqta rasu. Dak xem, dak idej jew żobba għalli ġemmek. Le, dik cake. Le, l-isde dak dik il-biċċa sewda ħirġa jisandax. Dik idej. Dak idej, żob mela għodda. Għanna television il-bot, I'm sure li nismu xat jarawek. Għanna rekisibx il-video. Actually, it's very easy to fool people, men, no. Iwa daw allura daw l-aljeni, ġifiri jettej li, daw għet jgħidu li huma xi 1500 sena, ma nafx kemm xaħġek. I mean, ġifiri daw ġew dak iż-żmien u issa jaħasra għandhom ix-xatil imkisra ma jistgħux jerġgħu jiġu. Daw. Mżom waħda, dik m'għandix taqsam. Mhux għax fucking mawx aljeni, ġifiri tħares lejk Mark Lawrence, dak li kien jaħdem fuq Xarabank.
Minnu Mark Lawrence. Mark Lawrence. Inti tiqa taħħa taħħa li minnu mennos, kemmela ma ta' fil-ħat Malta, Mark Lawrence. Dak men ta' xaru twila. Dak li kien ikun fl-istanz jgħid l-xati. Jew le. Naħseb jista' jkun ġieli minn daw tal-politika li jmur le, mhux anyways, ta' xaru twila, Mark Lawrence innisja fuq men, mhux inti mhux importanti men li tkun tafu. Anyways, il-video ma sibniex, xu spoon. Fil-każ naqtawa del-biċċa tal-video. Isom, il-punt huwa. Naqtawa, nidru professional. Il-punt huwa. Għawek naqtawa. Pip. Il-punt huwa. Sawru perċe. Ejwa il-punt huwa li dal-ostja tal-aljeni. Tana ma qabatxu filmja ġo kamra ta' soddati jew allura jina xand, dan għadmar. Il-Parlament uffiċjali tal-Messiku dana jiddeċidi kemm ħalsu taxxa n-nies u fettillu l-linar ta' tlieta. That's the fucked up thing. Fettillu għal-luba, guys, by the way, għara xanna ħna ġiġ għal-jeri. Għal-luba, guys, come on. Zom naqra, ma u, inti tinsiex, illi ma setajx tmissom, ma tindurax jekkux vera jew le. They could easily be cakes, men bħal ma kien dak. Mela daħħa jagħmel il-luba cakes tal-aljeni. Ta' di tridi printed. Tipprint jaħu l-aljen inti spooner. Jow le. Taqsam li xiktar għax naqsmek. Le, s-sadina blu super gloċ. Imma da xizzob. Da xizzob ħajqodu jitnejku bin-nis jamlu, xinu l-punt? Il-Parlament ġifieri ma nitnejkux bin. Il-Parlament li ktar post li jitnejku bin-nies. Imma daħħa joqgħod jgħid in-nies għaż-żob għal-aljeni. Ta' hej, da' zek, dis-segment, ma jek naqbad dal-argument, jien, bawżejrin, ma jek blajta, vera bladi gullible inti, ġifieri. Jien naf, ma nafx hemm, jien ma blajt xej. Aħjar niblaġi xa. F***lis għandek bżon tibla. Eżatt, għax ostja heavy, ju. Jien nixtieq ta' jiġi, nixtieq jiġu l-aljeni għaw ibbelħuna. Nixtieq jina, ma hekk, just immaġna jiġi aljen issa, għaw ġew. Kun twilek, kollu zobbu sal-art. X'tagħmel id-dikiku, ma ġejjen l-aljen sewwa. Fox il-familja Alien jabdak ti jamalti, man. I can't imagine the scene, ġiviri. Biex jizzabid. Go back to your country. Isma ta' go back to your country, ma nafx kettix fil-podda tal-li għaddi di. Le, ma nasibx. Fil-pilot. Imma, like, I mean, ovvjament il-Maltin nużawa ġifiri left, right and center. Imma jina taf laqalu li go back to your country and meta mort l-Austria turist. Xieġifiri? Dak niftakar, konna d-dejjin, fej kien il-post. Għax morna ovvjament dorna balla postijiet, ma niftakarx eżatt. Imma d-dejna u kien hemm garax, kienu għet ipittru ġo fih kulħadd jagħmel ipinġiwek. U jiena qabatt it-tifel. U ħattu għet l-għeja, naraw xinu ma jgħamlu spieċ, għet l-għeja, t-pinġu, insomma, u xin ħanitħlu fil-garax. ħarġet waħda tajjat maħna, go home. Go home, dit tamlinna, go home. Di, men, di, jessir kullim kien, ġifiri. Di għandkom xie di għal-Maltin bis. Da turist, jien kont, ma konċ. Imma. Immigrant. Manti jixtort. Et nitkellem bis-serjetà, ben, hemm xi mod kif dal-podcast xi biċċa żgħira tkun bis-serjetà, ben. Tiderna għajek. Fox il-folot snienek. Jekk nkun qed jiena ġo drive-in qed innaddaf u tiġi inti. B'xaktarx kont libes armi li libes illum. Għax holiday għala zobbok ma ħadd ma jafek tagħmel retreat. Bit-tifel u hekk issa biex inti qed ħażin min jaf it-tfal jaħasrax jilbsu. Inti għadek qed tirrekordja. U tkun qed xi ħsara. U tkun jgħatet naddaf tara xi ħadd ġej. I mean, ta' taħseb jew xi ġipsi jew hekk. Jemmit fucking zibba. Kien hemm il-launch tal-iPhone di hija parti sabiħa minn ħajti ta' kull sena. Illa li xandi persuna fil-team ta' Vibe tiegħi li iffissat da Nate. Nate dawn. Kif jieħroġ l-iPhone dakinhar. Tara marketplace għat ibih l-iPhone l-antik tijaw. Issa dal-purċinel ma jafx. Mux ma jafx, jaf probabli, ma jammettix, illi ma kienem
Inti iPhone għandek. iPhone. Li ma wieħed u dak. Le, dan għandu xieġiġ modelli Blu-ray, mux daqsek, ma nisħonġ daqsek għall-iPhone. Keep it, man, għax minn 14 għal 15. Xejju. Zero progress. Disaster. Zero progress. Inti spoon tekniku, għand kun fit-Zoom, irranġaw xaġa fit-Zoom. ġabu il-Type-C fl-axħar. Type-C, l-USB Type-C. Dik kbira, Ġifiri. Tiġa għandu Type-C. Diki, ġifiri kullħat xtara l-ostja dongles u charging ports kolla bil-Madonna Lightning. U issa ħajkollu bżon ibiddel kollox ostja. Vera spundi li l-USB, l-iktar ħagġa li qed tinbih bħalissa fuq l-Apple website hija USB-C to Lightning. Iva, infatti dik liktar ħaġa li kienu looking for. Li salija. Kemmi zejda, ostja. Ħafna zejda, men. Għalli bax ħesil. Xidwej jaqtab. Jina ndoq id-drums, kont ndoq id-drums, taf li dawk il-ags. Biex tissikka l-iskin. Il-nuts. Kull fucking drum studio għandu is differenti, minnom hexagon, minnom octagon, tuqot tixġi libaċ rivet differenti. Dana, kullħat jagħmel kollox proprietary. Imma wej. Kif għadda bellira, men, inti b'rispett kollu. Inti ħanqapaw fuq YouTube xej? ħanqapaw fuq YouTube. Le, issa Patreon, by the way, daqta nġu Patreon. Kem nafna mill-om il-reklam. Plug tajjeb. Eżatt. Proset. Jgħidilhom. U Patreon, guys, Ejżom jafu. ħajkolna tears, ħajkolna, tista titlu taraw l-episode kmini, taraw ġimma qabel kulħadd. U jkollok free content, kontenut żejjed, u kol ħanamlu kol. Darba fil-ġimma jew darba fil-ġimmatej. Tibdix tabel wedi. Weda normali. Fucking isek Roberta Bela. U nitkelmu namlu Q&As ma'kom, u nitċajt. Saħta bittadja. Kbiri, ostja. Nitlu namlu ċajtu għek, insomma Patreon, morru Patreon u għamlulna fuq YouTube, għamlu bieċa subscribe. Wasal. Il-ġanni. Il-ġan wasal, ta' Wasal. Dawar il-xot fuq, uħi. Ħanibdew. Għal menanna. Bujaka! Ġanni! Mela, Ġanni. Yes. Inti meta bdejt iddoq il-mużika? Jina bdejt indoq il-kitarra propja nilab il-kitarra meta kelli 13 sena. U donnok li kont tal-esperienza. Nilab B'dan il-moviment. Ekklisiet. Imma l-oħra konta. L-oħra ek, Għalek rrit nsir rhythm guitarist. Saħtu, għastintider. Jaw, għalek għandek it-tatu fuq dik il-naħa ek tu biex titla Isma, il-flok. Arawlu l-flok, ġibbu l-flok. Neħil il-mikrofon, naqra l-flok, man. Din hija Brenta Ġanni, actually, ma jafx ma semax bija. Il-design brand. Kem beħejt sissa ġan? Sissa tajt li ma beħejċa, tajtom, assamtom jien. Promo copies kienu bis. Ejder da kem. Promo, għarret, Promo, għarret, għax għalinna li kun men fissu 20. Il-brandija, iktar b'saxħita mill-Patek Filip. Minn flok xejtuna, nassib xejt li l-ek nifsek, jek għadda fuq. Dawk dik kienet ideja tiegħi, ħlomta li tattuna. Propja ħsibt fil-partit tiegħek ġejdi. U daw. U allura tajt bija L-ewwel item fuq l-aġenda. Jo. Mela, jiena xin saqsik xi ħaġa. Yes. Issa jiena mhux qed ngħidha bħabba qrid ta' biex neqred bl-ebda tip ta' mod. Alright. Però qed ninduna ħafna nisa imorru il-beach. Jilbsu provokanti naqa' tat-tumaġġ dak it-tip għall-knisja jkunu bil-tanga ġo xaq tal-patata u mbagħad bis-sarong bil-fish nettings kull toqbad qasek tista' tara kull tikmixa u kollox. Għandek bżonn immaġinazzjoni. Xej, imagination down the drain. Kullu spjegat. Fejt mur qudiesin. Fejt mur qudis, meċ dawn l-affarijiet qatt ma rajthom għand il-ġok. Nafu għaliex tmur l-knisja issa. Memx, ma tantx hemm raġunijiet, imma le ġast. Mhux neqretax għad jgħidu li ma tħobbhomx in-nisa żgurek jgħidu n-nies. In-nisa nħobbhom. Imma naqas ja secrecy, dik il-naqa. Italjan għandhom vedo non vedo. Dik il-ġismu, per eżempju, jek tara. Tipo aktar. Kollok ta' immaġinazzjoni. I would believe so, you know. Immaġina tqum fil-ħodu, per eżempju, sowa. U
U xom riħa ta' breakfast, JD, riħa ta' bacon u hekk. Bajtu bacon. Bajtu Riħa ta' bacon. Kemmu ta' Ek xlu ħaġa li xom minn. Riħa ta' bajt. Kum ħasirx li ta' qabel. Meta, mux hekk, mux dik, meta nkunu daqxej finanzjarjament timbatu ma nixarux li jsi. Kullem daqxej. U jien għamlek ikollok riħa hekk. Ara, ħanejlek, jien jek ma nħux ksibt li nifsi, jien impressionanti, jek ma namilx deodorant, per eżempju, ninsa, wara sija niskadi. Imma niskadi b'mod gravi minn dak it-tip ta' riħa ta' organic mhux fil-freezer. Tifhem dik li taraxlek Pala kollega nista' nikkonferma. Li hekk da. Ġifieri, imma Jiena jikun. U r-riħa tal-bajt tiegħek Ġanni. Sabiħ, jien ħanajlek. fis-suġġett li jmiss u l-aġenda. Jien għandi ħaġa, jien nista' nilgħab futbol fis-sajf. Fit-8 ta' filgħaxija. Full on. Full on. Nidħol fis-sodda wara l-logħba tal-futbol u nqum infuħ. Di għaw min jagħmel għaddi l-biċċa xogħol. Vera minnu hekk. Wara 3 ijiem ma ninħassix. 3 ijiem. Wara jekk ma ninħassix għal jumej, 3 jum nibda u tibda. Alright, għandi ħatara. Ma nista' nagħmel 3 u bil-futbol imur il-ġim ukoll. Li ridna nsaqsuk ukoll Ġanni, tal-li ngħidu tal-vedo, non vedo, ostji. Turn off. Mara hekk, tara mara, tgħid ostja turn off. Per eżempju, JD, jent għandek turn off? Jandi turn-off, waħda mill-ikbar turn-offs hija meta mara jkollha tbenġila ma' sorma men jien. Lallu, mbagħad meta taddi tkun qed taddi tbenġila, taf kif issir kannella isa nipla hekk. Id-benġila li d-dejjek. Id-benġila fuq is-sorm iddejjaqni jien ħafna ġifieri. Jien għamilt darba Stef kienet waqgħet u bela t-tara ġifieri u hekk. U għamilna ġieli sbaħ 3 xhur ma naraw il-xulxin narwenin, ġifieri. Ħabbat benġila. Għasna fjek għandi turn off li tajt mara tajt ja. Għasna saj baby, bżegħet uni. Ma marret pej, ma d-djaqnix tajt ja. Vera, iżda kif t-mur t-daħ, iżda t-tila eċtrej. Imma ma mux turn off. Tafx għana għandi turn off. Jena ma nħobx nipils gbar. Floppy disks, jillibba kien joġbuni. Il-liba jkunnu floppy disks. Illa, wiki, ma nipples. Le, jena jkun rridom iżom M&M. Battazzu botej. Imma zom, aħna t-najdu nipples jew l-arjola? L-arjola. Ma dik pizza plejna u t-tondi daw. Spooner joġbu, u għettenna li joġbu, jom mux inti joġbu, kle. Salami nipples. Le, jena joġbuni jena floppy disks, għax għanna mandek target izbaħ, taf it-timmira. Mbatt kollum il-vin, ġinu dawk il-bocċi zzar, tal-lactation. Kiku kont paċe vila, tajt li mandek xismu, dat għan niftem warajt edin the young ages, we're experimenting, we're having fun. Darba jena kont paċe vil, u kont ma wahda ek, u whatever u għaddit, u għaddin niġu viċini bil-mod il-mod. Hin minnom jina naqbat, ma tantx niremetti, I'm tolerable for drinks a lot. Hin minnom għet inkellima, u just nwadda paw. U tal-qed lem. Le, ovvja. Nifima. Inti kiku mara mazza, immaġina jek, liktar mara mazza ta' dinja, jilek għali għazmin tiremetti u d-diemek, tejt no. Għaxem differenza bej raġel u mara. Ġrati darba, batum bat il-ħal tintuża xi ħaġa oħra. Vera namlek fin. Għajja, tajna di, tajt li jett jenqabelha għal-madoffi. Jien il-bira missira għalli t-teġ kama tkun program tajjeb. Et ninkwit issa. Jena darba ġrat l-istoria. Kont zaħira, ġda kien kelli forsi xi 18 sena kont ma daw il-barranin. Jena mill ħafna żmien naħdem il-barranin. U darba biex ġrat li fħajti di. Illi l-effett, ma it was a long time effect. Konna nżenna Kristaki, kien imdi kienet isa Ġermaniż Italjana f'dak ir-reġun bej Ġermani ta' jitkellmu biż-żewġ lingwi, kienet ħelwa, ma kienet akkwita. Insomma, u konvinċejta biex ninżlu sa Kristaki għall-lob. U bedat babbis biex liftemu. U kif
Aha, kif? Inżilna biex naraw jekk għandi bżonn oil check jew le. Ding dong! Le. Telat riħa. Imma one of those, jena ma naqlax, għax nibza naqla. Imma whiff illi volta stomako, l-stomako, sa' di maġa jena kont bil-boxers u jek jenet bil-assitat bis. U kif għamiltek? Għattila, Ġej. Il-bist weġġajt lajt paċe. U għamil xie ġimma u nofs, meta niftakar, tella li boqqa qarsa. Ma dik kienet tifla zaħira, il-zaħira, legali. Le, ta' tejt, 18 sena kella. Oj, xiksib nimen. Le, fis-sens. Ħalħorġuħaw minnaw bil-malet. Ħallinu nkompli. Skużani. Fis-sens, possibli mara ta' dik leta ikolla dak dik ir-riħa ostja. Najdlek effettwatni għax għamil ġimma u nofs. Għalek, Apparti li kien l-għada l-iskola, xie kienet l-iskola, rġajt rajt għamiltek, mbattu tlaqt. Ma ġajx kellimta, it was just like... Isma, jena mandiċ repertuar kbir man nisa, imma kelli incidenti minn daw. Sa' kem terġa tibda terġiftija ġifiri u terġa tibda tħobb id-baqin. Jaw, ħanejlek, esperienza kera, trauma. Le, effettwat għamil ġimma, naħseb fuqa u se... Ma b'dan kollek. Tibda tinkwieta. Jina naf wieħed li jħobb nizrijat ma' folon. Nasib naf minnu. Dak it-tip qed ngħidlek darba kien waħda ġo karozza u. Għalix tħarsu t-nejlej, jena poġġawnija u men dak il-wix tal-balja mfaċċata ma jafx jissetja l-kamera, smerna xina l-axar darba kont iktar kondu, jena li t-nħares bejda u t-nej. Għalix, minu da? Mux sanajt minnu. Alright, okay, so it's not... Imma niftakar storja li ieġa karozza edha tagħmel il-head bobs, il-mara. Richard. U għalet tipo ħajkolli nirremetti għax xorbu wis. Għabada minn xara u għek fuq ġismu kollu. Fuck off, man. I am not fucking joking. U nemmina, U tajtu high five taħħa. Għax għala zobbu daqsmija mawx. Aħna għanna bitċa u għek li inti xriġbija. Kol mandem miktub smegma. Lex. La jistiġejdi għaw il-problem. Għalajlek, inti għettejt li wara 3 tijiem tinten. Yes. So, naturalment, tiġi l-mistoqsija wahida, diċi darba t-testjajta inti. Dija. Meta tamel 3 tijiem ma tinħasilx, xinaqra ċis skarf, ħat t-trabbilek. Le. Le? Xieġifiri? Xinaqa mushroom powder ma jkollokx. Le. Ma jkollokx ġifiri. Xej minn dawn l-affarijiet. Għaxina circumcised meta kon zaħir. Biss, di għarra saqsijena, di inti u koll. Jina naħseb nofsni. Minn nofsna. Ek jew ek. Għax. Ġifiri. Il-support emmijat. Imma mbagħad ma nafx aħla men, jiena pereżempju jiena labtu ħafna futbol, daqgħet ma' band, għax inti il-mara jkollha front view. Sifirtu rajt ħafna żbub fighting, ġifieri. U sissa ħafna li insertajt. Zob, sifirtu rajt ħafna xi ġifieri. That's the way it goes. People go on holiday for different reasons. Da minn flok ma jara l-Gawdi u la-Sagrada Familja. Ma nara l-żbub. Tista' taħalli nara l-żbub forsi, għarraj? U kulħadd ikollu ġarretta. Prepara time step biex toħu time step di għalija ġejja. U nara ħafna nies ikollhom ġarretta jisom ġarretta għal min ma jafx dik il-biċċa skin żejda għamar ras. Ħafna minnhom ikollhom il-hoodie. Imma hemm min għandu mhux hoodie, hemm min għandu għandla raksak ta' Father Christmas żejjed. Jiena dejjem għandi il-one-eyed snake barra. Dejjem jagħtek. Le għanejlek dik taf xi tkun men. That's the most. Dik inti. Jew żobb biżgħir. Meta għamlek, le bil-kontra, meta għamlek ma kalkulax lil Gerrit. Għandek kellu ratio ħażina. Għax jiena motti bil-barnuża ġifieri b'kollha xikun. Illum nitkellmu fuq iż-żobb. So, Gianni inti clean. Clean. Sabi bħal tal-porn nenu jena. Bħal tal-blue. Dejjem. Bħal dejjem jitta. Dejjem rasu barra. Bħal tal-blue films.
Aħna Eżatt. nħobbu nedulhom, ġifieri. Jien jitrabbili ta' ġobon. Tafx nsemmih meta jkollu ġobon miegħu? Count Smegula. Mux tajba ja. Dik il-barnuża dik għandisem u koll, attriċi, Jill da Tarras. Tajba. Umbaħt intet li dan Kemm għandu. ħanoħorġu shorts minnu Ujja, dal-episod? ħafna. Kemm ħanoħorġu? Intet li dan għandu xaġa speċjali għal Ġan, di dejjem skurzita, xtaqt nelabora fuq, għalli xinti dejjem kull meta insemmu lek ċertu parti mill-ħajja tan-nisa, inti dejjem tirreferija għalja għal xi ħaġa. Jew issek għandek istra ċertu ġibda lej il-Raspberry Pi. ċeni? Dik il-ġimgħa. The donuts. Jam donut. Ġab donuts. Di vera ja xi fetix tiegħek jew. Le, xejn. Le, alright. Inti tirreferi għalija biss. That is, you know, a period is a waste of fucking time. Literalment. No shit. Għandek erba din fej. Alla volja. There are ways and means. Ja, Le, mux inti, il-ways għami, inti u Chrome Incognito. biex tifranka Eżatt. biex iżommu oil din. Għandek xie għajt il-verita ġan, għandek xie subscription għajt il-verita. Le, mandiġ. Għatma kellek. Le, subscription għatma kellek. Dejjem free. Dejjem free. Għamil għal-lisa. Le, kelle ħabib. Illi da kellu subscriptions kolla. Kem kontu tqasmu. Kolla, kija tismu idħol bil-password tiegħi. Kija tismu imbatem di idħol bil-password tiegħi. Kolla, dan. L-iskola ġan, nejt il-darba niftakar, kelli ħabib tijaj jena. U għalli sibt il-videos ta' missieri. Let me clarify, mux sibt il-videos ta' missieri u jiġi filmijat. Il-collection. Eżatt, il-videos tex. U ġabli wieħed, għalli ħoħo, għetlu għeja, men, għetlu daħek, sibu l-jommi, għetlu, għallu niftakar kont, zarrat il-iħ ta' sodda. Il-iħ ta' sodda, ta' ma jkolli xidra. Zarrat il-iħ ta' sodda, u bejtu Mġew. 007. U tittarani kull darba x'da ommi tressa is-sodda biex tagħmilili għax kienet mal-ħajti. Allora dal-ostja video daħal il-ġewwa. Allora kull meta jkolli bżonn inġeri, kont tidħol taħt is-sodda noqgħod sejrek. Kull niftakar dal-ostja video kien jismu Put it in all my holes. Put it in all my holes. Xira kien video tal-golf. Le. 18 holes. Il-nostra dal-podcast U le, problemi kbar. Problemi kbar ħajkun. Sajjena tifel żewġ ġejtaw jien. Nitkellmu fuq il-mużika u hekk. Naħseb mort titqarben dolo. Fuq il-proġetti li għandi ġejjin. Mar u tista l-ħamsa, by the way, għetna rekordjak minna ħafna l-lum, ġiviri. Imba. Mela, għax ma tantx naħseb ma tantx fadlilna dalina dal-porċinell. Illum nofsi għall-lokali, ġanni. Ħana ħorġu da. Di ġanni, ismani. Aħna għanna di. Sowa, daw, da saħħali jek tamela jek. Hello Kitty. Jiġi, mandux xaqsam. Da mux program ta' tfal. Issa jidlom il-punt, ġejdi, jidlom Mela, il-punt. aħna kombinazzjoni di bat konverzazzjoni ma ċertu tfajlet ta' xogħol tagħna. Sewwa. Illi ċertu affarijiet ma jafuhomx. Like, dit impressjona ruħa. Il-mod kif inħokku l-bajt. Tifhem? U aħna ġanni peress li huwa esperjenzat ħafna fuq ix-xandir. Ġibni lek di, like irridu nkunu nafu eżatt. Il-metodu li tuża biex tħokk il-bajt. Jekk xi ħadd għandu waħdek mur is-sissan ta' bit. Jekk għandek il-bajt issa, il-bukka punta għas tħol l-emerġenza. Sul fern, trust me, ibżaw għalli. Le, ma bnidem. Le, ħanajdilkom ġana, da propjament għettilom ġibu buzzija, ħalli nipruvaw, naraw kif ġanni jħok il-bajt. U Max għalli għandi buzzija għalli forma ta' qalb, għalli jek namlu għandi forma ta' bajt. U eżadġi. Aw, jek għandek bajtek ta' bizjet jew inqas? Biex timpressjona mara jew. Naħseb li ikunu jridu jaraw, naħseb jien menna mi bad bħal dak. Ifimni jek di wahda, u kollox jgħata proporzjonat bil-ratios kif suppost. Nitkelmu mizerjament. Eżatt, ġiviri, like, u xen mill-mikrofon. Kif bnidem, fimni jiena. Kif tuża? Ġili, inti
Mifhem ma. Għax qed issiba daqshekk La, diffiċli. għaxe, ma ġan, m'għandekx bajt. Prova nispjega mill-approach, minn Alright, qoddim, alright, ovvjament minn qoddim. alright, okay. Inti tfal isfelek? Kif trid, tirranġa. techniques. Għalfu. Ma inti tagħmel. Lallu ġan kemm indifferenti. Ek? Aha. Okkom naqri. Le, le. Is-solti jkun hemm bżonn naqa' ċaqliq biss. M'għandekx għalfejn. Tibżalih il-bajt int, ħanu riktana. Il-pinching ma tagħmlux, Il-pinching ma tagħmlux int. li toqgħod Ġifieri inti qed tgħidli inti ma tħokkx b'dan mod il-bajt. Tixtaq inti ta' Iwa, tagħmel. il-bajt tiegħek bil-bejnet jew skruwan x'inhu da. Inti taqbad dik il-awisment jgħaddek minn dak il-bajt is-sikkat li ma jkollux tikmix hekk smooth. Le, tejt, ma' Le, bla dubju, ma diġ dubju, ġifieri. Imma aħna inti bħalli naħseb Max, ne? Jiena nagħmel kollox nagħmel, jiena nkun aktar salvaġġ bihom. U hemm dak il-metodu wkoll, ma nafx jekk tużawx intom, sorry għandi subajja hekk, di mbagħad nispjegalek għax di ommok kienet liba. Kif qabeż. Mod mbagħad pereżempju ta' kif iżżomm l-iskrotum sewa u tigref l-isfel. Ma nafx jekk Yes, qed dik nagħmilha. Issa ma tagħmluhiex. Aha. Issa qed tagħmel xark. Mela inti tneħħi t-tikmix u torok l-isfel. Yes, Inti, yes. zom waħda, inti daw, meta telef mal-baj, xi tkun qed tagħmel? Tirranġa, meta tkun fil-jeans tirranġa. Jeans, kollok qed tara xi ħaġa. Per eżempju, hekk. Anyway, Jiena ċaqli għas-solti kolli bżonnek, per eżempju, Just kemm tirranġaħ. Just a bit of a jkun tkun qiegħed fuq sufan lajt idejja. Ma aħna qed nitkellmu fuq il-ħakk, mhux fuq meta tirranġaħ. Il-ħakk U bagħad hemm il-propja. il-combo, għax di ġieli nagħmilha jiena ftit li tagħmel inti, imma l-iktar nuża hija di, mbagħad di, u mbagħad ovvjament il-pinching. u mbagħad ovvjament the final piece. This is the smell. Jiena nuża bit-tnejn, nista' nurrik nagħmel jiena ħanrik. Pal coach tal-Ġermanja. Naqbad il-bajt minn isfel u nollihom il-fuq. Sowa? Iġifieri, dana ġi kollox smooth aw taħt, imbagħad blit l-oħra naqbad intija jisni nobodhom. U Ħaġġan niżomm il-bajt tiegħi. Zom nara dik. I think we've handled this section quite... Teabagging, anyone? Provajta jen. Teabagging? Asjen, Nħobbu t-tema, għatma provajta. asjen, nixtieq ostja. Hemm ħafna minnhom daw ġanna. Ikollok bajt pal da, asmek Jagger, ma jiftaħ bizzejja. Samu Jagger għandu ħalbi. Għandi ħabib tiegħi. Impressjonanti x'bar bajt għandu. Rajt ħafna ġenitelja naf m'hemmx tagħmel. Imma da dak Ben dajt jinkwitani, men, I mean, l-ammod ta' Il-holiday speċjali li t-mur. daw il-holiday. Mux mort holiday fej mort tal-bajt. Dana jiena ma tantx jien tipo persuna x'in il-kelma that I get too jealous u hekk. Ma terx. Ma nerx. Kiku kelli niġi l-mara ngħidilha ngħidu nża xorts li għal-bajt waħda. Għax impressjonanti, it's a freak of nature ġifieri, Kull waħda daqshekk, I'm really not. Għambijom da' segba. Mela sobdara. Biex jifranka bid-jeans, għallex għax jishtrijom plus size, mandiċ ideja, ma tal-bliħu. Tal-episode epic. Bajtu bejn, kellu. Le, ma sobdara, like, I Issa mean. tal-limna l-istifa biex toqt mort Il-imbata ma jistafri tal forz daw cruises ikunu. Fej toqt mort biex taħal bajt. Kim ħana għal-online dwar Dik, plus li, I mean, sharing his wife. Eżan. I didn't say I'm gonna share. Le, tħallija tħares. All right, okay. Window shopping. Ma tistax ġasturja wieħed ġan dik il-bużiqa jek ta' għamala disastru namlu għawa, edin fil-premises ta' vibe. Sponsor. Issa namlu għam wara. Issa namlu għam għabel. Abbatitini. Għamel time step wara. Inti darba konti għad job end. Jisimma Gianni and Friends. So, Jider li għandek ħafna friends. Iva. Kemm jiċċarġjawlek flus fis-sija biex jissapportu joqogħdu fil-preżenza tiegħek? Għanzin għala summin. Għanzin intijom. Ma jkun rridu xej untijom. Għajdom ekk, għax ħaqkom. Ġan, ir-wol tal-ġenituri tiegħek huwa li jigwidaw it-tfal tagħhom bl-għażla tal-karriera fil-ħajja sewwa. Il-ġenituri tiegħek x'kienu qed ipejpu meta qalulek isma' komplikanta bin ibni, kompli l-kitarra, kompli mur il-Eurovision. Għatbaqblu. Fl-aħħar riċerka li għamilna, sibna li kull min iqabbad lilek biex idoqqilhom fit-tiċ,
daw jispiċċaw jonfqu 75% iktar fuq xorb. Issa inti kemm biħsiebek tagħti kumpens lura lil RIS tal-li ġelt il-mistednin jixxorbu l-alla u nofs ekstra biex jinsaw id-dwejja li qabbattom. Fir-realtà, dak wara 5 snin jiġi applikabbli. U fej soltu ndoq tiġi tiena ma jdumux 5 snin biż-żewġi. Ġan, l-imsida ilhom sentejjer ġew it-triq ħabba konġestjoni ta' vixri fil-pajpijiet ta' drenaġġ ta' kull nhar ta' sibt. Biex neħilsum il-problema tista' tgħidilna meta bewet u ieħor għamt komedja li twaqfu l-programm Gianni u Wendy u tħallu l-semmija tagħhom bikwietom. Nkellem il-management biex nara meta din il-problema tissolva. Mill-flus kollha li ġemmajt mill-karriera tiegħek. Kemm infaqt minnhom tobba u pirimli biex tfejjaq l-STDs? Mux ħafna, ma investejt ftit. Għax titibza li, t-pollixjat, ma daw mux ħalla ta' flus, ma dawk investiment. Agreed, 100%. Sfortunatament il-passat mux garanzija tal-futur, ma investiment. Lovely to have you, Ġan, najħallina. Proset. Thank you, boys. Muchos gracias. Da, għal-mijajna. Ejwa, dak huwa Pratika. John, il-podcast ta' John li by the way sirna nafu li għandu fucking flok ta' Ġanni u aħna m'għandniex. Kemmu zibbel. Alright, zibbelu. Minu zibbel Ġanni jew Kulħadd. Dawk jitok xi ktieb jew hekk. Jedu jiftaħar għanna dal-ktib għanna għantuk il-bajt. Jena mur bil-hepatitis B. Tamex. Mela, mux għal-ġemad diħla ta' wara. Eżatt, Għanna l-xaħat tal-ostja l-kol il-ġemma mux il-ġemma li ġeja. Eżatt, l-episod li jmiss. L-episodju li jmiss, like episode 3, another epic episode 2 jiġi so. Għanajdu thank you l-sponsors. Nejdu thank you l-sponsors u koll, nerġaw tal-ħar darba. Juska għal-asset amazing li għanna A to Z Electronics għal-arja kondizjonata u anka xie affarijiet li għat jaħdem bijom l-spooner u Olympus Music li ħadu xsib il-sound amazing equipment li għanna, inkluż il-Roadcaster Pro 2. U l-vibe tal-post, għax nejdu li t-rekordjaw fil-premises tal-vibe. Unbelievable, l-iktar wahda n-ninsajjien. Inti. Ma dak tamela understandable ta' Eżatt. Għax it's at home għadra t-tinjora. Tiġi jek tejt jgħet normal, jgħet fuq il-radio taf kif. U fox Frank u koll. I don't know. Guys, proset, 2 more weeks, narawkom. Love.